jindirizza l-problema tal-qat li hemm f'Malta li qed titżdied. Jista' jista' tinsiex li l-kumitat kontra dak li huwa l-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi Monetarji, l-Kumitat għall-Affarijiet tax-Xogħol u l-Affarijiet Soċjali huwa kumitat leġislattiv. Jiġri jilleġisla direttament. Ovvjament il-kriżi tal-qat qiegħda tolqot mhux biss lil pajjiżna, minkejja li aħna ħloqna eluf ta' impjiegi f'pajjiżna u anke salvajna 2000 impjieg ieħor illi setgħu taru marri. Ġifieri rridu naraw ukoll din is-sitwazzjoni finanzjarja u ekonomika kif laqtet pajjiżi oħra fi ħdan l-Unjoni Ewropea u kif laqtet lil pajjiżna. Jiena naħseb illi bħala pajjiż aħna minkejja li wkoll ħassejna d-daqqa però ma laqtitniex daqs tant negattività daqs kif laqtet il-diversi pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Tħarestej l-Ingilterra u tara l-qatt tal-Ingilterra. Ovvjament aħna nistriħu ftit, nistriħu mingħajr ma nkunu daqshekk pożittivi għaliex aħna għandna settur turistiku li fuq niddependu ħafna u settur turistiku wkoll ġi milqut minħabba l-kriżi li kien hemm fl-Ingilterra. Vera qajna fil-livelli tal-2007 fejn allura hemmhekk kellna rekord ta' turizmu f'pajjiżna, però xorteq pal-fatt irriqat irdu naqgħu nagħmlu sagrifiċċji u għad irridu neqgħu noqogħdu attenti biex naraw dak li qed jiġri madwarna. Li hu tajjeb li dan il-Parlament u li jinnaħseb ħankun qiegħed fuqu ħa joħloq kumitat biex jitratta temporanju dan il-kumitat se jkun biex jitratta din il-kriżi finanzjarja. Naħseb illi l-Ewropa diġà qiegħda tara x'direzzjoni se tieħu. Illum għalinna Barroso ftit tal-minuti ilu qabel ġejta hawnhekk ma ninsewx li din mhijiex kriżi ta' finanzi biss. Mhux kollas finanzjarju u ekonomiku u wkoll kriżi ta' valuri illi ħolqot dan il-kriżi madwarna. Allura rridu noqogħdu attenti illi meta aħna nieħdu direzzjoni iktar u iktar issa li qegħdin naraw sinjali pożittivi żgħar ġejjin mill-Amerika u mill-Ġappun, rridu noqogħdu attenti illi aħna bħall-Ewropa meta se nsibu soluzzjoni ma nippretendux illi din is-soluzzjoni se tkun tajba għall-Ġermanja u allura se tkun tajba wkoll għall-Malta. Aħna ma nistgħux ikolna libsa waħda li tiġi l-kull pajjiż l-istess, għandna nkunu flessibbli u aħna nibqgħu nsostnu żgur bħala Partit Popolari Ewropew li l-politika ta' flessibilità tajjeb hija kruċjali f'dawn il-momenti għaliex li tagħti xokkijiet l-ekonomiji tal-pajjiżi diversi biex tagħmel uniformità huwa żbaljat. Jiġri aħna nemmnu li għandu jkun hemm direzzjoni, però kif pajjiż jasal għal dik id-direzzjoni għandu jkun hemm iktar flessibilità. Il-professur Cipruna semma l-euro u jiena nemmen illi minn hemm nistgħu nieħdu l-ewwel indikazzjonijiet u llum pereżempju Malta nħarsu lura u ngħidu nalla konna qegħdin fl-euro għax huwa wieħed mill-indikazzjonijiet li lilna din il-kriżi finanzjarja ma laqtitniex b'daqstant negattività kif laqtet pajjiżi oħra. Però l-importanti hija li l-Unjoni Ewropea sa tuża l-politika ta' flessibilità, mhux biss b'dak li għandu x'jaqsam ekonomija u finanzi, imma f'diversi issues oħra illi ma tistax l-Unjoni Ewropea tippretendi li nilbsu libsa u tiġi kulħadd l-istess, għax dak mhux ħajseb. Fuq dal-punt nixtieq nżid, naqbel ħafna ma' David fis-sens li kull pajjiż irid jara ċ-ċirkostanzi tiegħu. Jinawgura li aħna noħorġu mir-riċessjoni minn ta' quddiem. Però jibqa' l-fatt li mhux kulħadd li qiegħed fil-Eurozone se joħroġ fir-riċessjoni mill-istess. Dalgħodu għall-Munja qalilna li l-pajjiżi tan-Nordiċi se jkunu Franza, Ġermanja qabel fil-waqt l-Ispanja, l-Italja, l-Greċja. U nisperaw li Malta ma tkunx magħhom, ma jekk tkun magħhom noħorġu mir-riċessjoni iktar tard. U dak li huwa xogħol għalkemm huwa sodisfaċenti s'issa li l-qatt mhux daqshekk kbir daqs pajjiżi oħra, l-isfortuna hija li l-qatt qiegħed jikber tliet quarters, ġifieri disa xhur sa sena wara li tkun laħqet l-ekonomija. Ġifieri jekk id-daqqa tat-tieni quarter lajna f'Malta, sfortunatament nistgħu nistennewha f'Marzu anke f'nofs is-sena dieħla f'dak li huwa xogħol jew nuqqas ta' xogħol. Ġifieri wieħed irid jagħmel distinzjoni bejn pajjiż u ieħor. Aħna d-difikultà tagħna hija u għalhekk jiena għamilt mistoqsija parlamentarja fuq da' suġġett illi għaliex minn pajjiżi kollha li tagħh iktar minn sena biex jiġi within taħt 3% lilna ma tagħniex l-istess żmien biex allura tagħtina ċans li nistimulaw l-ekonomija iktar milli jista' jagħmel bħalissa l-Ministru tal-Finanzi. Il-fatt fuq dal-punt, inti għad din l-inizjattiva, x'im motivak biex toħu din l-inizjattiva? Għaliex jiena turtani li l-pajjiżi tal-Ewropa li qabżu d-deficit ta' 3% jiena taw sentejn u sentejn u nofsu anke tlieta. Fil-waqt li Malta ta' jiena tat sena.
Il-risposta waslet minn Almunja u l-risposta kienet li skont it-trattat ekku li it-tingħata sena jekk ma jkunx hemm ċirkostanzi speċjali. Skont l-Unjoni Ewropea ma kienx hemm ċirkostanzi speċjali għal Malta li tingħata iktar minn sena biex tiġi inline. Jiena ma nistax nifhem kif waqaf l-ekonomija fl-ewwel quarter u ħafna ikbar fit-tieni quarter mhumiex ċirkostanzi speċjali l-IMF. Il-Fond Monetarju Internazzjonali, qed jgħidilna li għandkom tieħdu sentejn tlieta biex taqgħu 3% ma tagħtu ċans li tistimulaw l-ekonomija ħalli tirpilhom riċessjoni tikkrea xogħol. Jiġifieri jiena fil-fatza nkompli nirrispondi fuq qadina għaliex ma nħoss li r-risposta hija sodisfaċenti. Jidher li innegozjajna biex noħorġu minn din il-proċedura billi għadna lill-Unjoni Ewropea li dik kienet inħabba s-sussidju inħabba l-iskema tad-dokjat. Allura mbagħad ma stajniex inkunu konvinċenti li ngħidu isma' ċirkostanzi huma aktar strutturali mela tuna aktar ċans. Però jiena naħseb li l-Unjoni Ewropea l-Kummissjoni nimmaġina tifhem is-sitwazzjoni ta' Malta u nispera li tina żmien iktar biex nilħqu nistimulaw l-ekonomija tagħna. Lejn mill-lejn ekonomija suġġett ieħor fuq fhom prattikament l-qasam internazzjonali, l-aħbarijiet internazzjonali, it-tibdil fil-klima. David inti kont fil-kumitat li jiffoka fuq it-tibdil fil-klima. Li twaqqaf jidilli wara nofs l-aħħar leġislatura. Prof. Ċikluna qiegħed fil-kumitat membru sostitut fil-kumitat għall-ambjent. David, imma fil-verità il-Maltin dawk li qed jarawna bħalissa. Meta nsemmulhom tibdil fil-klima u iva l-ambjent fis-sens jiġri x'jiġri 20-30 sena oħra. Għaliex din ir-risposta ma toħodix biss bil-Maltin. Ġifieri biex ma naġilux. Għax naħseb għandek diversi pajjiżi Ewropej qed tmur saqsi ċittadini qed interessom xi jaħsbu xi tibdil fil-klima hija problema ħafna min nies jgħidulek li. Lin li nara li naf li teżisti problema u hija sfida li għandha l-Unjoni Ewropea u anke issa l-President Barroso reġa' sostna li l-Ewropa titkun fuq quddiem net biex naraw x-soluzzjoni se noffru lid-dinja. Mhux lill-Ewropa bissaw biex ovvjament it-tibdil fil-klima naraw kif nittrattawha. Però again hawnhekk irid nqogħdu attenti, jiġifieri t-tibdil irid isir ma nistennewx wisq mill-industrija tagħna għax jekk nagħmlu dannu lill-industrija tagħna hawnhekk ħanerġgħu nolqtu l-qasam tax-xogħol u l-qasam tax-xogħol għandna l-impjiegi u l-familji u allura hawnhekk għandek eżempju klassiku ta' fejn l-ewwel għatlek li tkun hemm politika ta' bilanċ. Tajjeb li tieħdu miżuri. Illi jkunu miżuri mhux li jagħmlu dannu lill-ekonomiji tagħna, għaliex jekk tagħmel dannu lill-ekonomiji tagħna se toħloq problema oħra. Ġifieri rridu naraw kif ħansibu dak il-bilanċ fejn jerbaħ l-ambjent imma ma titlifx l-industrija, imma ma titlifx l-ekonomija. Jiena l-ewwel qed titkellmu fuq id-deficit ma naqbilx li l-Unjoni Ewropea pereżempju tina iktar żmien biex intaffu l-problema tad-deficit. Jiena nixtieq li ma jkollniex problema tad-deficit, jien nixtieq li pajjiżna jibqa' mixi kif inhu, il-problema tad-deficit qegħdin nindirizzawha, qegħdin nindirizzawha fi żmien raġonevoli ma naqbilx li għandna nkunu aġevolati iktar għaliex jiena l-intenzjoni ta' pajjiżi l-ewwel huwa li naraw id-deficit jispiċċa mhux li nkomplu nkarklu bih. Sa forsi xi darba neħelsuh. Dak huwa problema vera li għandu pajjiżna. Issa Edward nifhem għaliex qed jagħmel din id-domanda u nista' naprezza wkoll għaliex qed jagħmel din id-domanda, però jiena jekk aħna d-deficit neħelsu minnu kemm jista' jkun malajr għall-ekonomija tagħna stess huwa iktar importanti mill-indumu nkarklu bih in eternum għaliex kif nafu nkella d-deficit tagħna jibqa' problema magħna għal dejjem u ma dak jiena ma naqbilx. L-aħħar suġġett li xtaqt.